Meta kien membru tal-Parlament Ewropew, il-kategoriji ta' dħul fejn l-isem Europa Research Consultancy Services Simon Busuttil ħallihom vojta. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien għadu involut f'din il-kumpanija sa Mejju tas-sena l-oħra. Iżda jekk nieħdu dak li qal fil-programm dis-set, Simon Busuttil kellu jiddikjara minn tal-inqas paga minima u għalhekk jimla l-kaxxa li tajt illi daħħal bejn 500 euro u 1000 euro fix-xahar. Dan għax f'dis-set, Simon Busuttil qal li mill-kumpanija li ħadet aktar minn 1,200,000 euro f'kuntratti mingħand il-gvern uha inqas minn paga minima. Daħħalt fl-aħħar 3 snin li ċċekkjajt inqas mill-minimum wage fis-sena. Iżda biksur tal-kodiċi tal-kondotta tal-Parlament Ewropew, Busuttil lanqas din il-paga minima ma ddikjara. Dan minkejja li artiklu 2H tal-kodiċi ta' kondotta jgħid li kull dħul regolari jrid ikun iddikjarat u spjegat f'waħda minn 4 kategoriji. Il-kategoriji huma 4 dħul ta' bejn 500 euro u 1000 euro, dik bejn 1000 u 5000 euro, dik bejn 5000 u 10,000 euro u iktar minn 10,000 euro. Iżda minflok mela waħda minnhom, Simon Busuttil ħalla kaxxi vojta. Meta nhar il-ħamis, Simon Busuttil ħareġ igiddeb lill-orizzont għal biss li hu ma daħħalx flejjes astronomiċi, iżda mkien ma spjega dak li għamel jew m'għamilx fid-dikjarazzjoni tal-assi.